Żewġ Somali ta' 26 sena wieġbu mhux ħatja wara li kienu akkużati li stupraw tfajla Taljana. Huma tressqu l-Qorti l-ġimgħa wara nofsinhar, fejn fost oħrajn kienu akkużati li jużaw il-vjolenza fil-konfront ta' tfajla, li beżżawha, li kkaġunawla feriti ħfief u li serqula l-mowbajl. Skont it-tfajla li għandha 21 sena, hija kienet ma' xi ħbieb tagħha l-Belt Valletta u x'ħin kienet sejra d-dar inħatfet minn immigranti, iddaħlet f'karozza u ġiet stuprata. Allegatament l-irġiel imbazzaqu lejn ħalfar fejn waffqu l-karozza u wieħed wara l-ieħor komplew jistuprawha. It-tfajla Taljana ttieħdet l-isptar Mater Dei fejn qed ikun allegat li kellha biss xi grief fonqa, filwaqt li mill-eżamijiet forensiċi li saru fuq it-tfajla jidher li ma nstab xejn li jindika li seta' ġiet stuprata. Quddiem il-Maġistrat Neville Camilleri, iż-żewġ Somali wieġbu li mhumiex ħatja, iżda ma natawx il-ħelsien mill-arrest. F'każ separat raġel ieħor mis-Somalja ta' 31 sena ġie liberat bil-kundizzjoni li ma jagħmilx reat ieħor fi żmien sena wara li ammetta li rċieva mowbajl misruq. Skont l-akkuża, il-mowbajl kien ta' tfajla Taljana li allegatament ġiet stuprata. L-akkużati kkopera bi sħiħ mal-pulizija u rritorna l-mowbajl, hekk kif qal fil-qorti li ma kienx jaf minn fejn ġie l-mowbajl jew inkella li kien misruq. Intant Somalu ieħor ta' 34 sena intbagħat 18-il xahar ħabs wara li ammetta li seraq flus minn van fil-Marsa u darab lil sit il-van. Dan l-inċident seħħ nhar il-Ħamis li għadda. Is-Somalu jgħix fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa.